tipprova tfejjaq il-weġġat meta tkun waħdek l-ġurnata sbieħ il-ħadd. Fortunat qastaf tifreġ daqsxejn trab flix kun ieħor żgur li jissa feroċjat iktar instigat jgħaddi l-esseġerat jistenna kull lejl biex jaqbes l-irqat. Ħsibijietu jipprovokawh jagħmlu minn kollox biex dawna jikkontrollaw. Aktar jibseg la ġenituri biex jigwidaw asqat ma lemaħ imħabba imma lemaħ il-sirbu ġo kaxxa jerfaw ġo l-ħofra jitfaw. Sitt passi l-isfel mal-mewt tisfen temżu l-mewt edha titbissem għasjaf li ħajtu edha titkisser. L-ħawżu għal-ħajja ma sabx għajnuna tistri għastaf xi trid tfisser għasjaf fej sejjer għasjaf fejn qed il-bom mimli tippressa l-istonku biex tqed dak li fejqek dak li jixroblok is-saħħa l-ewwel nifs għadu jixtieqlek moħħok jipprovaħħa. Triq tul ħajja bibjan dak jisejjaħ destin taqtax qalbek għażbal dan jitbal plan li jkun aħjar minn qatt qabel tinsa l-ħabel tevapora ċpat. Kollox jerġa' fi triq tul ħajja bibjan dak jisejjaħ destin taqtax qalbek għażbal dan jitbal plan li jkun aħjar minn qatt qabel tinsa l-ħabel tevapora ċpat. Dan ara fiex tefaw l-izgar il-kelma ġriet jaf xintqal tilef moħħu issa sejjer għall-ar jażel il-ħażin mill-aħjar 24 sija fil-ġimgħa żgur li mhux normal flus irid aktar x'jista' jagħmel aktar missieru rebħu l-istar il-vizzju rikbu tiddajjef wisq isru qas tifhmu qas ħallik tabbanduna l-effetti l-ewwel pass biex tikber u tneħħi l-aktar passibes mhux faċli tkun les li tammetti qas flus għall-pakkett tas-sigaretti qablet fl-art remetti Siru xeħtu fuq is-sodda fil-bront qabad iċempel l-tobba qalbu mal sadu jirritorna għallu għadna kif morna u nerġgħu morru u sen id-darras bassiera l-ibnu sod u mhux il-libnu jitfarra il-familja tagħtu kuraġġ u lilu bdiet tappoġġa fuq is-sufan għallhom il-familja jħobba u bekk mar il-programm. Kollox jerġa' fi triq tul ħajja bibjan dak jisejjaħ destin taqtax qalbek għażbal dan jitbal plan li jkun aħjar minn qatt qabel tinsa l-ħabel tevapora ċpat. Kollox jerġa' fi triq tul ħajja bibjan dak jisejjaħ destin taqtax qalbek għażbal dan jitbal plan li jkun aħjar minn qatt qabel tinsa l-ħabel tevapora ċpat. Hawn il-ħin li tibda l-hook fuck the hook tajda xut qabdit ma kellix ċans tikteb m'għandix naħli ħin imma rridx ardik naħtaf kull beat nisraq il-ħoss weed fini Sean Price Biggie Mobb Deep. Hawn il-ħin li tibda l-hook fuck the hook tajda xut qabdit ma kellix ċans tikteb m'għandix naħli ħin imma rridx ardik naħtaf kull beat